Bjorn Formosa, il-bniedem li rnexxielu jqajjem għarfien dwar il-marda tal-ALS f'pajjiżna għadha se jaffaċċja ġurnata qibsa ħafna, hekk kif l-operazzjoni li għandu bżonn jagħmel għada u mhux se jkun jista' jitkellem aktar u hemm il-possibilità wkoll li jibqa' ipparalizzat. Ftit tal-ġimgħat ilu Bjorn tkellem pubblikament dwar din l-operazzjoni jibsa fejn spjega li l-kundizzjoni ALS qed tipprogressa b'pass maġġel ħafna, hekk kif dan l-aħħar kellu diffikultà biex jieħu nnifsu wkoll. Bjorn se jkollu jagħmel din l-operazzjoni nkella ma jdumx ma jitlef ħajtu, għalhekk Bjorn hu determinat li jibqa' jissielet sabiex ikompli jaħdem u jirsisti dak li bena fl-aħħar xhur fil-fondazzjoni li fetaħ hu stess, il-Fondazzjoni ALS Malta. ALS Malta imbarkat fuq proġett fejn irnexxiela tiftaħ dar Bjorn u issa kien imiss li tikber il-mira u għalhekk ġie organizzat kunċert fi Pjazza San George il-bieraħ biex issir it-tieni dar li fiha tilqa' pazjenti li jbatu mill-kundizzjoni ALS jew mart newroloġiku ieħor. Persuna li ħadmet għatih biex tippromovi l-ħidma ta' Bjorn u l-Fondazzjoni ALS il-avukat Nikivella De Fremo li apparti li hija ħabiba tal-qalb ta' Bjorn u martu hi wkoll l-avukat li tirrappreżenta lill-Fondazzjoni ALS Malta. F'post fuq Facebook, Nikivella De Fremo tkellmet dwar ir-relazzjoni tagħha mal-koppja Formosa waqt li ddeskrivit lil Bjorn bħala bniedem kuraġġuż b'qalb soda u reżiljenti. Nikivella De Fremo awgurat lil Bjorn u lil mara tiegħu Marija għal dak li rnexxilhom jiksbu u żiedet li kemm ilha taħdem magħhom bniet relazzjoni li se tibqa' toss għal dejjem.